Il-Partit Nazzjonalista qed iressa emendi li jsaħħu d-demokrazija u għalhekk li għandna bżonn ngħinu lil xulxin għax bekk inkunu qed ngħinu lil poplu jimxi l quddiem. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt id-dibattitu fil-Parlament dwar l-emendi meħtieġa fil-Kostituzzjoni biex aktar nisa ikunu eletti fil-Parlament fejn tenna l-impenn tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li tkompli ssaħħaħ il-ġid komuni fis-setturi kollha tal-ħajja. Ejjew, nejnu l-xulxin, ħalli n-nisem barra nejnuhom jersqu l-qoddim u javvanzaw. Tkunux imkabrin. Veru li l-Prim Ministru kollu jgħid kemm jinkburi, imma li tkun gburi ma jfissirx li tkun imkabbar. Ejjew inkunu lesti illi nisimaw. Għaliex anki aħna iva għandna x'nipproponu u anki aħna għandna għal qalbna il-ġid tan-nies illi jgħixu f'dan il-pajjiż. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jemmen li n-nisa mhumiex biss aċċessorji fil-fatt qed jipproponi li n-nisa li jkunu eletti grazzi għal dan il-mekkaniżmu ġdid jidħlu fil-Parlament mill-ewwel biex ikunu fil-possibilità li jintażlu fost il-membri tal-Kabinett u appella għal maturità fost il-politiċi għax il-poplu jrid politiċi maturi u serji. Ejjew nimmaturaw. Ejjew in-nisem barra iridu aħjar u jistennew aħjar minnkom. In-nisem barra jridu politiċi maturi, politiċi serji, mhux politiċi li jilagħbu u jużaw l-emozzjonijiet tan-nies. Minnaħa l-oħra l-kap tal-Partit Nazzjonalista nnota kif hu ċar li l-Prim Ministru Robert Abela lanqas biss għandu idea tal-liġi minflok għandna Prim Ministru li hu pjaċir jisma' biss lilu nnifsu u min jikkontrarjah iwarbu. Iżda mbagħad għalkemm dam jitkellem nofsija, reġa' ma sabx l-opportunità jawgura lil Roberta Metsola għal kariga l-ġdida li issa għandha fil-Parlament Ewropew. Kont iddiżappuntat meta il-Prim Ministru il-bieraħ minkejja il-ħafna eloġi ta' kemm huma partit li għandhom u dejjem kellhom għal qalbhom in-nisa, lanqas sab għal darba oħra il-kuraġġ illi jieħu pjaċir u jikkongratula Roberta Metsola fil-ħatra ta' Viċi President fil-Parlament Ewropew. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jemmen li l-bidla fil-liġi ipass tajjeb għalkemm mhix biżżejjed għax l-ewwel iridu nbidlu l-mod kif bħala pajjiż inħarsu lejn sem il-mara fis-soċjetà. Għaldaqstant għandna naraw x'hemm bżonn isir biex il-mara ittejjeb il-pożizzjoni tagħha u ma jkollha bżonn lil ħadd biex tirnexxi.